xalaq 60 sibt mara ta' 50 lila jien iżżewwiġt biex iddur bija xtrajtila l-bis sabiħ biex barra tidher bih ma kif toħroġ fit-triq jagħmlu għalija dan kollu għaliex ħoxna u qasira lila jikkuljunaw billi kantaw xi ġmiel ta' pupa isa katuba marriħ kollox iti il-bisa tal-ħari xara parroħra imxi bħal-roħa jiġru maħa minn post tal-post u jien il-kedwi tiħu gost tal-linja l-festi tmur taqbad mal-konduttur għaliex din li trid l-impoġġi ħdejja jien biex ma mmux bil-pass maħħa jkolli nintras u biex ma naqax fl-art inżomm bidejja kif niżlu nistibda tinġabar għal fuqna jiffullaw lejla jkantaw xi ġmiel ta' pupa isa kantuba marriħ kollox iti il-bisa tal-ħari xara parroħa timxi bħal-roħa jiġru maħħa minn post tal-post u jien minn kedwi tieħu gost xi ġmiel ta' pupa isa katuba marriħ kollox iti il-bisa tal-ħari xara parroħa timxi bħal-roħa jiġru maħħa minn post tal-post u jien minn kedwi tieħu gost u tafu x'kenna nagħmlu biex ma niġux fl-idejn? L-imkieret kellna mmorru t-tnejn